a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Min qalbi u fisem il-mulej insellem lil kull wieħed u waħda minnkom għal din l-Ewkaristija. Il-mulej iħarisna, il-mulej jimxi magħna, il-mulej jaf dak li għaddejjin minnu. Speċjalment jekk għaddejjin minn xi mument diffiċli, ta' mart, ta' solitudni, jew xi tbatija oħra. Illum fil-Quddisa nixtieq li nitolbu ħafna l-vokazzjonijiet saċerdotali. Huwa d-dmir tagħna bħala komunità nisranija li nitolbu lill-Alla. Nitolbu lill-Alla biex ikompli jsejjaħ, imma fuq kollox nitolbu biex dawk li huwa jsejjaħ iwieġbu b'qalb ġeneruża. Iwieġbu wkoll bil-ferħ. Ejjew għalhekk issa nħejju ruħna l din il-Quddisa billi narfu n-nuqqasijiet tagħna nindmu minnhom. U hekk inkunu disposti biex nilqgħu il-kelma u anki l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena żnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu, l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, li provdejt rajja għal poplu tiegħek. Sawwab fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-pjetà u tal-qawwa biex irawwem ministri xierqa tal-altari tiegħek u jqajjem difensuri qalbina u twajba tal-Evanġelju tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin. Eżies tiegħi, bħalma dejjem u bdejtu, mhux biss meta kont magħkom, imma wisq aktar issa li minix magħkom. Ħabirku għas-salvazzjoni tagħkom bil-bisa u trejt. Alla hu li jaħdem fikom u jġielkom tridu u tħabirku biex tagħmlu dak li jogħġob lilu. Għamlu kollox mingħajr dgemgim u mingħajr tlaqliq, ħalli tkunu nies bla għajb u safja u li talla bla teba f'nofs il-bnedmin ta' ħajja mawġa u mħassra. Fosthom intom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Hekk fil-jum ta' Kristu ikolli biex niftaħar li ma nkunx ġrejt u tħabat tal-xejn u mqar kieku kelli nxerred demmi fuq il-vittmi u s-sagrifiċċji tal-fidi tagħkom, jiena nifraħ fuq li nifraħ magħkom ilkoll.
U hekk ukoll intom għandkom tifirħu fuq li tifirħu miegħi. Il-kelma tal-mulej Inroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi flimkien, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer flimkien, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex, li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien nħares lejn it-tempju tiegħu flimkien, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej flimkien, Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Jekk tkunu mkasbrin minħabba l-isem ta' Kristu ħenjin intom fuq komandkom l-Ispiritu ta' Alla. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien kottra kbira ta' nies kienet mixja ma' Ġesu u dar lejhom u qalilhom min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma jobgħodx lil missieru u l-ommu u lil martu u lil uliedu il-ħutu subinu bniet u saħansitra lilu nnifsu. Min ma jarfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Għax min minnkom ikun irid jibni torri u ma joqgħodx bil-qiegħda biex l-ewwel net iqis in-nefqa ħalli jara għandux biżżejjed biex iwassal sal-aħħar. Għax jekk jiġrilu li qiegħed is-sissin biex imbagħad ma jkunx jista' jtemm il-bini, kull min jarah jibda jwaqqaw għaċ-ċajt u jgħid dan il-bniedem beda jibni u ma kellux il-ħila ikompli sal-aħħar. Jew liema sultan li jkun sejjer jagħmel gwerra kontra sultan ieħor ma joqgħodx l-ewwel bil-qiegħda biex jara jekk jistax 10,000 raġel ħabbata ma minn ġej għalih b'20,000 ruħ. Għax inkella meta l-ieħor ikun għadu l-bogħod ikollu jibgħatlu ambaxxata biex jitolbu il-ftehim għal paċi. Hekk ukoll ħadd ma jista' jkun dixxiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ta' sikwit aħna ngħaddu minn momenti ta' solitudni, minn momenti ta' dalma, dbatija, mart, imrar. U għalhekk kemm huwa ta' konsolazzjoni l-kliem li llum tlabna fis-salm responsorjali. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer. Kemm hu sabiħ dal-kliem meta l-awtur is-salmista jgħid ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej. X'jiġifieri tgħammar f'dar il-mulej? Toqgħod il-Knisja l-ħin kollu? Kieku forsi tajjeb. Imma li tgħammar f'dar il-mulej ġifieri tkun fil-preżenza tiegħu. Dak li inti tgħid, dak li tagħmel inti u taqdi inti u tgħin il-ħajja kollha tiegħek tipprova dejjem tgħid jien qiegħed fil-preżenza
tal-mulej, u l-mulej jagħtini d-dawl, il-mulej jmexxini hu, il-mulej ifarraġni, il-mulej jagħtik is-serħan tal-qalb. Forsi nitfixklu meta nisimgħu l-kliem ta' Ġesu illum meta jgħid lin-nies kif smajna fl-Evanġelju, min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma jobbotx lil missieru u l-ommu u lil martu u jsemmi l-kumplament tal-familja kollha, ir-razza u radika. Ġesu soltu jgħidilna ħobbu lil xulxin. Ejnu xulxin. Mela x'qed jgħidilna hawnhekk Ġesu meta qed jgħid dal-kliem li jinħass tant jibes. Qed jgħidilna li hemm bżonn nagħtu l-ewwel post, jiġifieri il-prijorità assoluta l-ewwel post lilu. Il-mulej qabel kulħadd u qabel kollox. U mbagħad meta aħna nippruvaw nagħmlu dan bi ftit sforz ukoll naturalment. Meta nagħmlu dan inkunu kapaċi mbagħad tassew inġibu ruħna bl-aħjar mod mal-membri tal-familja tagħna, mal-ħbieb tagħna, ma' dawk li niltaqgħu magħhom u anke ma' dawk li jdejquna. Dawk li forsi lilek ħajtek jagħmlu ilek tant diffiċli. Ma dan huwa l-punt ta' Ġesu hawnhekk, nagħtu l-ewwel post lilu qabel kollox u qabel kulħadd. U mbagħad ukoll Ġesu tagħna żewġ parabboli qosra llum dwar dak li ħajibni torri u dak li is-sultan li ġejja armata kontrih kif għandu jġib ruħu. F'daw iż-żewġ parabboli qosra Ġesu qiegħed jagħmlilna enfasi fuq il-ħtieġa tal-għaqal. Kemm hemm bżonn li aħna nuru għaqal fl-imġiba kollha tagħna. Ma nħallux il-kurrent imexxina, jiġri bina, li nkunu għaqlin, li nfasslu l-ħajja tagħna fuq il-kelma ta' Ġesu. Fuq dak li Knisja ta' sikwit tfakkarna nagħmlu biex ngħixu mhux biss ta' nsara tajba ma ta' nies, ta' ċittadini onesti. Jew llum ukoll nilqgħu l-istedina li għamlilna San Pawl fl-ewwel qari meta qal darbtejn huwa juża il-kelma, il-verb ħabirku. Ma toqgħodx lura. Anke jekk forsi tħossok dajjef jew dajfa. ħabbrek, għamel li tista'. Agħti l-ewwel post fi kliemek u femilek lill-mulej. U l-mulej jurik x'għandek tagħmel u l-mulej imexxik hu. Lil dak li jista' kollox aħna nuru bil-fiduċja l-ħtiġijiet kollha tagħna, konvinti li hu jista' jagħtina bil-wisq iżjed milli aħna stess kapaċi nitolbuh. Wara kull talba ngħidu mulej ħenna lina u ismana. Mulej ħenna lina u ismana. Nitolbu għall-Knisja sabiex issir dejjem iżjed tixbaħ lil Kristu fqir u umli. Nitolbu. Mulej ħenna lina u ismana. Għall-pajjiżi Onja sabiex jarfu jkunu ġenerużi u joffru persuni u mezzi lil pajjiżi aktar foqra. Nitolbu. Mulej ħenna lina u ismana. Għal dawk li qegħdin ibatu għax jinsabu fil-ħabs, jew fl-isptar, jew f'residenzi tal-anzjani, jew għall-kura barra minn Malta, sabiex isibu qlub tajba li jgħinuhom u jfarġuhom. Nitolbu. Mulej ħenna lina u ismana. Qawwi mulej lill-poplu qaddis tiegħek bil-fidi ta' Abraham, il-qawwa ta' Mosè, l-erf ta' Salamun u isma' it-talba tiegħu bibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
itolbu Guti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tjieba tiegħek mulej il-qattalb u l-offerti tal-poplu tiegħek biex l-amministraturi tal-misteri tiegħek jikbru dejjem fin-numru u jibqgħu sħaħ sal-aħħar f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Llum ħan nitolbu r-raba talba Ewkaristika fejn għandna b'mod hekk sabiħ u profond l-istorja kollha tas-salvazzjoni spjegata lilna f'talba lil Alla. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Xieraq tas-sew li nroddulek ħajr. Tajjeb u sewwa li nsebħuk missier qaddis għax int waħdek Alla ħaj u veru qabel kull żmien u tibqa' dejjem. U tammar f'dawl fejn ħadd ma jista' jersaq. U int li int waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja għamilt il-ħlejjaq tiegħek biex timlihom b'kull barka u tenni l-ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk jinsabu qtajja blat ta' anġli li lejlu nar jaqduk, jitaxqu bis-sebħ tiegħek u bla qiegħda jsebħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien mal-ħlejjaq kollha tal-art li bleħinna jfaħruk nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Infaħruk missier Qaddis għall-kobor tiegħek, għall-erf u l-imħabba li bihom int għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtlu f'idejh id-dinja kollha biex jieħu ħsiebha, ħalli jaqdi lilek waħdek, ħalliq tiegħu u jsaltan fuq il-ħlejjaq kollha. U meta ma qatx għar-rieda tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, int ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawimthom jistennew is-salvazzjoni. U int missier Qaddis hekk ħabbejt għad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battilna libnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marija Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemm il-ksib ta' mħabtek talilu nnifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet eret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li mitu rxox talina min għandek missier fuq dawk li jemnu bagħad bħala l-aqwa don l-Ispirtu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu jogħġbu jqaddes dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li juħallinna bħala patt għal dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek missier Qaddis u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. U huma jieklu ħal ħobs birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll ħall-kalċi bl-imbit ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi
tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqargu l-qawmin tiegħu għall-ħajja u tluh fil-lemin tiegħek. U aħna nistennew jiġi fil-glorja, nofrulek il-ġisem u d-demm tiegħu. Is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt għall-Knisja tiegħek. Għamel fit-tjieba tiegħek li dawk kollha li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi. L-Ispirtu Santu jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollha li għalihom qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet kollha tad-dinja, il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu din l-offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. Lilna l-kollu lidek Missier Ħanin għatina li mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin tiegħek, inkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek fejn mal-ħlejjaq kollha meħlusa mit-taħsir ta' dnub u l-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u lit l-istess Missier. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijiet kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu li llum ukoll għadu jsejjaħ lill-bnedmin biex jimxu warajh u jwieġbu għas-sejħa li għamlilhom.
ħinin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Inħeġġiġkom biex tkomplu llum titolbu għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi u anki toffru wkoll xi sagrifiċċju skont din l-intenzjoni biex tassew ikollna fil-Knisja iktar persuni li jwieġbu għas-sejħa li l-Mulej jagħmlilhom biex jimxu warajh. Nitolbu. Tmajtna Mulej bil-ħobbs tas-sema. Għamel li b'dan is-sagrament tal-imħabba, iż-żerrija li inti xerged bil-kotra fl-għalqa tal-Knisja tiegħek tikber u tagħti l-frott billi ħafna jażlu għalihom infushom ix-xorti li jaqduk fl-aħwa kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' talb tagħna eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna tnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm
Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħ bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina
mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ kollha tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu Qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina.
Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mittama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mega taqdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torgi ta' David, itlob torgi għalina, ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, ħen għalina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla,
li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.